Minkejja x-xita u t-temp ikraħ li ħakmu l-Gżejjer Maltin f'dawn l-aħħar jiem, is-Sibt filgħodu il-Partit Laburista u l-Forum Żgħażagħ Laburisti niżlu fit-toroq ta' Pembroke, il-Mellieħa u Marsalforn Għawdex fejn f'temp ta' 4 sigħat inġabar skar ta' kull tip. Dan kollu sar biex titqajjem kuxjenza akbar dwar l-importanza ta' ambjent nadif fejn ngħixu. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja spjega kif attivitajiet bħal dawn iħeġġu parteċipazzjoni żagħżugħa f'dan il-qasam. Iż-żgħażagħ huma l-aktar ġenerazzjoni konxja dwar l-ambjent u l-importanza tal-ambjent. Irridu nkunu aħna illi nqajmu dal-għarfien, illi nkomplu nqajmu din il-kuxjenza biex nibżgħu u nipproteġu l-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet li kampanji bħal dawn jagħtu nifġdid lill-lokalitajiet fejn isiru. Hija kellha dan l-appell għal kull min jażel li qatta ħin fil-kampanja. Jekk kulħadd joqgħod attentu ma jarmix bla doċċ, ma jkollniex bżonn li nagħmlu inizjattivi bħal dawn. Jiġifieri dawn l-inizjattivi tajbin, imma naċċertaw ruħna li bl-attitudni tagħna naraw li nżommu kemm jista' jkun nadif.